L-attività ta' wara id-diskors tal-budget swit lill-poplu Malti aktar minn 14,000 euro. Dan ġie konfermat minn informazzjoni li ħarġet wara domanda parlamentari mid-deputat nazzjonalista Jerome Caruana Cilja. L-informazzjoni mpoġġija fuq il-mejda tal-Kamra tikkonferma li l-Gvern Laburista nefa' 14,337 euro għal konferenza tal-aħbarijiet li organizza quddiem Kastilja wara d-diskors tal-budget li sar it-tnejn 24 ta' Ottubru. F'messaġġ fuq il-midja soċjali, id-deputat Caruana Cilja sostna li l-Gvern kontinwament jgħid li l-poplu Malti wawċi għandu jissikka ċ-ċinturin u joqgħod bil-għaqal, iżda l-Gvern baqa' dej bit-berbiq u l-ħela tal-flus. L-14,000 marru għal 3 kumpaniji differenti li ntażlu mill-Gvern biex jarmaw is-setup kollu, is-sound, il-palk u d-dawl. Id-deputat nazzjonalista stqar li dan kollu sar bi flus il-poplu li bħalissa qed jiffaċċja żieda sostanzjali fil-prezzijiet u piż kbir kaġun ta' l-għoli tal-ħajja.